L-erba ta' wara l-Għid il-Kbir normalment tkun iċċelebrata l-festa ta' San Grigor u din is-sena ma naqsilx l-attività f'Marsa Xlokk. Eluf ta' xlukkajri u Maltin ħonqu x-xatt xlukkajr biex igawdu din il-festa taħt ix-xemx tar-rebbija, jispikka b'mod partikolari logħob tradizzjonali li ntlab bħall-fiera u t-tombla u l-monti tradizzjonali li jittellatu ix-xatt. Apart il-beħ ta' ħwejjeġ u aċċessorji tad-dar, bosta nies għamlu x-xirjiet tal-frott u xejjex abbinati mar-rebbija bħall-frawli u l-qaqoċ. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Idrin Delija żar ukoll l-attività li kienet għaddejja f'Marsa Xlokk u ltaqa' man-nies preżenti u għabeda żjara tiegħu mill-pjazza ta' quddiem il-Knisja. Tul iż-żjara tiegħu f'Xatt is-Sajjieda, Idrin Delija kellu l-opportunità jżur bosta stabilimenti tal-ikel xlukkajri fejn kien milquh mis-sidien u ddawwar biex iltaqa' mal-ħaddiema u l-klijenti ta' dawn l-istabilimenti. Kellu wkoll il-possibilità jiltaqa' ma' diversi familji li qattaw din il-ġurnata ħdejn il-baħar festa tradizzjonalment Maltija.